Fil-katekesi tagħna llum xtaqt nirrifletti fuq il-sejħa illi Ġesu għamel lil kull mammet, jiġifieri lill-Knisja bħala l-ġisem ta' Kristu. Is-sejħa profonda biex aħna nevanġelizzaw, biex aħna inxandru l-bxara tajba, biex aħna inxandru lil Kristu. U din is-sejħa eżistijej Ġesu jagħmilha f'kuntest illi aħna imsejħin biex inkunu xhieda ta' Kristu. L-iskop għaliex jiġi Pentekoste, ir-raġuni għaliex Ġesu jibgħat l-Ispiritu Santu hija biex aħna nsiru xhieda tiegħu. Xhieda tal-passjoni, l-mewt u l-qawmien ta' Kristu. Mingħajr l-Ispiritu Santu ma teżistix evanġelizzazzjoni xejn. Jista' jeżisti marketing ta' Kristu, marketing tal-Vanġelu, marketing ta' valuri umani, imma mhux evanġelizzazzjoni. Mingħajr l-Ispiritu Santu, kull ħidma li tagħmel il-Knisja mingħajr l-Ispiritu Santu hija vojta, ittaqqal il-Knisja, hija ħażina u l-Knisja titteħles minnha kompletament. Ġesu eżistijej jagħmilha ċara li aħna ma nistgħux inkunu xhieda tiegħu jekk mhux bil-qawwa tal-Ispirtu. U l-uniku raġuni għaliex teżisti l-Knisja hija biex tevanġelizza, hekk jgħid il-Papa Pawlu VI fl-Evanġeli Nuzzjandi. Nistgħu ngħidu l-Knisja teżisti biex tkun xhud ta' Ġesu. Isimgħu eżistijej xejn Ġesu f'San Luqa kapitlu 24 minn verus 46 sa 49. Qabel ma Ġesu jitla s-sema fl-eluq tal-Vanġelu ta' Luqa. Jgħidulhom hekk: hekk kien miktub li l-Messija ibati u fit-tielet jum iqum mill-imwiet u l-indiema għall-maħfra ta' dnubiet tixxandar f'ismu lill-ġnus kollha. Ibda minn Ġerusalemme, intom xhud ta' dan. U jien araw nibgħat fuqkom lil dak li wieħed missieri. Imma intom ibqgħu fil-belt sa ma Alla ikun libbiskom bil-qawwa tiegħu. Intom aħna xhud ta' dan, tal-passjoni, l-mewt, il-qawmien ta' Ġesu, tal-maħfra ta' dnubiet illi Ġesu ġab. Aħna rridu nkunu xhieda ta' dan. Ma batna nagħmlu xejn iktar inmuri Ġesu ħlief li nkunu xhieda tiegħu. Ġesu ma batniex nikkonvertu n-nies. Ġesu ma batniex nikkonvinċu n-nies. Ġesu batna niġdu. Isimgħu fl-Atti tal-Apostli kapitlu 1 vers 8, qabel ma Ġesu jitla s-sema jerġa' jagħti dal-kmand lill-Apostli, sentenza nixtieqkom titalmuha bl-amment għax hija importanti ħafna lina ninsara. Imma meta jiġi fuqkom l-Ispirtu Santu intom tirċievu l-qawwa u tkunu xhieda tiegħi f'Ġerusalemme, fil-Ludija kollha u s-Sammarija u satru fl-art. Imma meta jiġi fuqkom l-Ispirtu Santu għalilna Ġesu, intom tirċievu l-qawwa u tkunu xhieda tiegħi f'Ġerusalemme, fil-Ludija kollha u s-Sammarija u satru fl-art. Mingħajr il-qawwa tal-Ispirtu ma nistgħux inkunu xhieda ta' Ġesu. Mingħajr l-Ispirtu Santu jaħdem fina ma nistgħux niġdu vera għal Kristu. Maħbubin tiegħi. Għaliex il-qawwa li niġdu għal Kristu b'mod sħiħ u totali ma tiġix minnha. Imma l-qawwa tiġi mill-Ispirtu tal-Alla. Li aħna nkunu xhieda mill-eżistijej titkun verament tidħol fil-qalb tagħna u ħankompli nurikom il-kelma tal-Alla stess kif din hija sejħa ta' kull wieħed u waħda minna. Sejħa li tibda saħansitra anke fl-Antik Testament fir-Rabta l-Qadima. Fil-Ktieb tal-Profeta Eżajija, kapitlu 43, verus 10, 11 u 12, il-Profeta Eżajija permezz tiegħu għallejt hekk: intom ix-xhieda tiegħi, oraklu tal-mulej, u l-qaddejtij li naħtart biex tarfuni
u temnuni u tifmu li jiena hu. Qabli qatt ma ssawwar xi Alla u lanqas warajja qatt ma jkun hemm. Jien il-mulej u ħliefi m'hemm Salvatur. Jiena ħabbart u jiena salvajt. Jien semmajt u fostkom Alla barrani ma kienx hemm. Intom xhieda tiegħi. Iżis tiegħi hija kelma ħafna qawwija. Li naraw li l-Knisja tal-bidu tgħixha meta ħadd tmur ix-xandar il-Kristu li hu l-uniku Salvatur tal-bniedem. Il-Knisja ssir xhud ta' din ir-realtà. Jiena l-mulej u ħliefi m'hemm Salvatur. Jiena l-mulej u ħliefi m'hemm Salvatur. Forsi da ma jfakkarniex fil-kliem li San Pietru jgħid fl-ewwel omilija f'Pentekoste. M'hemm salvazzjoni jekk mhux fl-isem ta' Sidna Ġesu Kristu. Ġesu huwa l-uniku Salvatur tal-bniedem li aħna bħala Knisja imsejħin biex inkunu xhieda ta' Ġesu. Il-Knisja eżistija mhix imsejħa biex toqgħod tagħmel affarijiet tajbin. Anke mhux Nisrani għandu jagħmel it-tajjeb. Kull il-Buddist għandu jagħmel it-tajjeb, l-Atju għandu jagħmel it-tajjeb, il-Musulman għandu jagħmel it-tajjeb. In-Nisrani msejjaħ mhux għal ħajja tajba, imma biex ikun xhud ta' Kristu li tinkludi li jkun ħajja tajba, maqwa minn hekk. Ħafna drabi aħna eżistij faqarna il-ħajja nisranija tagħna. Faqarnija anke fil-Knisja, faqarnija eżistij. Ġibna standards ħafna baxxi. Hemm bżonn nollu l-standards tagħna minn ġewwa u nkunu xhieda veri u awtentiċi ta' Kristu għax din is-sejħa tagħna. L-Ispirtu ġie mogħti lilna sabiex aħna nkunu xhieda tiegħu. U jekk illum fil-Knisja għandna bżonn xhieda ġdida, ifisser li għandna bżonn Pentekoste ġdid. Jekk illum fil-Knisja hemm bżonn nies ġodda li jkunu xhieda radikali ta' Sidna Ġesu Kristu kif kienu l-ewwel insara, għandna bżonn Pentekoste ġdid. Xhieda ġdida mhijiex ħadd tiġi mingħajr għotja tal-Ispirtu Santu fil-ħajja tagħna. Nitqansħu nagħmlu aħna ma tħallix frott u hija ħella ta' ħin. San Pietru maħbubin tiegħi, fid-diskorsi li għamel fil-bidu wara Pentekoste, jurina kemm hu flimkien mal-ewwel Apostli fehmu tassew din is-sejħa li jkunu xhieda u jibqgħu jitambruha waħda wara l-oħra. U ħansemmalkom kliem Pietru, l-Atti kapitlu 2 vers 32. Lil dan Ġesu Alla qajmu mill-imwiet u ta' dan aħna l-kol xhieda. Xhieda ta' Ġesu. Atti kapitlu 3 Vrus 14 u 15. Intom ċħattu l-qaddis u l-ġust, tlabtu l-ħelsien ta' wieħed qattilu, qtiltu lill-awtur tal-ħajja, imma qajmu mill-imwiet u ta' dan aħna xhieda. L-Atti kapitlu 5, Vrus 29 sa 32. Jidinnek. Iżda Pietru fl-imkien ma' l-Apostli wieġeb u qala, u nek Pietru qed iwieġeb lis-Sanedrin meta arrestawhom. Jeħtieġ nobdu aktar lill-Alla mill-bnedmin. Alla ta' missirietna qajjem il-Ġesu li intom tiltuh billi den tiltuh mawda. Allu llih bil-leminija tiegħu u għamlu kapu Salvatur biex jagħti lill-Iżrael l-indiema u l-maħfra ta' dnubiet. U ta' dan kollu hawn xhieda aħna fl-imkien ma' l-Ispirtu Santu li Alla jagħti lil dawk li jobduh. Pietru waħda wara l-oħra bqajxandar il-Ġesu u jgħid li hu l-Apostli huma xhieda tiegħu. L-Atti kapitlu 10 minn Vrus 39 għal 41 waqt li Ġesu qed ikellem lil Kornelju. Jgħidlu hekk. U aħna xhud dak kollu li hu Ġesu għamel fl-art tal-Ludija u f'Ġerusalem. Tawk il-mewt billi dentluh mal-għuda tas-salib, imma Alla qajmu mill-imwiet fit-tielet jum u għamel li hu jidher mhux il-kulħadd imma l-xhieda li Alla għażel minn qabel lilna li miegħu kilna u xrobna wara l-qawmin tiegħu mill-imwiet. Araw eżistijaj, Pietru qed jitkellem minnu nnifsu fl-imkien ma' 12 bħala xhud tal-mulej. X'differenzi eżistijaj? Qabel Pentekoste, Pietru u 12 jiġġieldu bejniethom minnu l-ikbar, ma jaqblux bejniethom. Moħħhom fihom infushom. Imma wara Pentekoste
moħħhom f'Ġesu, moħħhom fl-għatu xhieda tiegħu. Tistgħu tifhmu eżiż tiegħi x'jaqqa ta' nsara u ta' knisja nkunu meta aħna internament fil-knisja moħħna fina nfusna. Moħħna f'min se jidher, f'moħħna isem min ħajder fuq il-lapidi. F'moħħna min se isem min ħajder fil-fuljetti tagħna, f'min se jaqla l-proset. X'jaqqa ta' knisja eżiż tiegħi. Meta aħna moħħna fil-knisja fina infusna. Meta fil-knisja niġdu għalina nfusna u mhux għal Ġesu, mhux li kien Ġesu jagħmel dak li qal fl-Apokalissi jobżoqna il-barra mill-knisja tiegħu. Il-kol kemm aħna li fil-knisja nkunu moħħna fina nfusna. Int min int, ma jinteressanix min int. Kelma tal-leja waħda għal kulħadd. U tittinfet sal-qlub tagħna u tittaqta fil-laħam il-ħaj. Spiċċa żmien li nibqgħu ngħaddu żmien fil-knisja binna nfusna. Irid jinqered il-jien fil-knisja. Din li rridu nibnu fuqna nfusna, nagħmlu isem għalina kif prova jagħmel il-poplu f'Babel. Hekk jgħidilna l-Ġenesi, kapitlu 11. Ejjew nagħmlu torri u nagħmlu isem għalina. Xi drabi qed nippruvaw nagħmlu eżisti anke fil-knejjes tagħna. Nagħmlu isem għalina. U din tidher ċara, kulħadd jieħu għalih. Alla ħarsu ma tgħidx proset, alla ħarsu ma tgħidx grazzi, alla ħarsu xi ħadd tinsa ssemmih f'xi ħaġa. Il-jien eżistej. Meta l-knisja nagħmluha stalla fejn fiha jgħix annimal li moħħu biss fih innifsu. Hemm. Meta l-knisja nagħmluha għadira ta' egoiżmu li nerqu fiha aħna stess. U l-knisja ma kienitx hekk bibtiegħi. Kienet hekk qabel Pentekoste. L-apostoli kienu hekk qabel ma ġie l-Ispirtu Santu. Aħna għandna bżonn Pentekoste ġdid. Għax wara 2000 sena, internament fil-Knisja, erġajna spiċċajna kif kienu l-apostoli qabel Pentekoste, mhux wara Pentekoste. L-apostoli eżistijaj, tant kienu konxi li s-sejħa tagħhom kienet li kienu xhieda ta' Ġesu, mhux tagħhom infushom. Illi meta ġew għall-għażla ta' Mattija wara l-mewt ta' Ġuda, insibu illi Pietru jgħid l-kliem. Jeħtieġ għalhekk li jintgħażel wieħed minn dawk li ssieħbu magħna tul iż-żmien kollu lil mulej Ġesu kien dieħel u ħireġ magħna. Ibda mill-magħmudija ta' Ġwanni sa dakinhar li kien maħud minn magħna u jkun flimkien magħna xut tal-qawmin tiegħu mill-imwiet. Araw eżistijaj, silta wara l-oħra fl-Atti tal-Apostli turina kemm il-Knisja tal-bidu kienet ovvja li kellha tkun xut ta' Ġesu. Anke meta ġew biex jażlu il-xi ħadd tal-Ministeru biex ikun xut ta' Kristu. Meta ġew biex jagħtlu id-djakni kellhom ikunu nies mimlija bl-Ispirtu Santu bil-fidi hemm minnhom jgħidilna l-Atti tal-Apostli biex jiġdu għal Ġesu anke fil-qadi tagħhom. Kull ma tagħmel il-Knisja anke fl-opri ta' karità biex tixhet għal Kristu xejn aktar. Aħna maħniex importanti. Int m'intix importanti, int min int fil-Knisja. Ħadd mu importanti fil-Knisja. Ġesu biss importanti. Aħna l-kol xhieda u għaddejja tiegħu. U jekk kien superf u dak li ma jdoqx għal widnejk, ikkonverti. Tibqax tilaba, tibqax tidher, tibqax tipponta li kien nifsek. Ġesu irid jidher fik. Jeħtieġ nixkien jien u jikberu għal Ġwanni l-Battista. Hekk irid tiġri fil-Knisja llum ukoll. Irridu niċċekknu l-kol kemm aħna ħalli jidher Ġesu fina. Id-dinja tittara l-Kristu. Jekk tara lilna tara l-ħmiġ tagħna. Mek tara l-Ġesu, issib l-imħabba tiegħu, issib il-ħnina tiegħu, issib il-kompassjoni tiegħu, issib il-fejqan tiegħu, issib il-kelma tiegħu. U n-nies jiġu u d-dinja titbiddel. Jekk aħna ikkonna l-gazz li mutu internament fil-Knisja ta' Ġesu Kristu. San Pawl, maħbubin tiegħi, fil-bida Knisja minkejja li ma kienx mal-apostli fiċ-ċenaklu f'Pentekoste, huwa wkoll jitkellem minn din missjoni ta' evangelizzazzjoni ta' apostolat bħala xhieda kemm dwar l-apostli fihom nfushom u anke dwaru.
Ismaw fl-Atti kapitlu 13 minn verus 26 sa 31 San Pawl xi jgħid. Ħuti u li tabram, u intom mill-ġnus li tibżaw minn Alla, lilna bata Alla l-aħbar ta' din is-salvazzjoni. In-nies ta' Ġerusalem u l-kapijiet tagħhom marfux lil Ġesu u anqas ma fehmu kliem il-profeti li jinqraw kull nhar ta' Sibt. Madankollu temmewhom huma stess billi kkundannaw għal-mewt. Għalkemm ma sabux fuq xi setgħu jagħtuh il-mewt, talbu lil Pilatu biex ineħħilu ħajtu. U meta temmew dak kollu li kien miktub fuqu, niżluh mis-salib u qeduh f'qabar. Imma Alla qajmu mill-imwiet. Għal ħafna jiem baqa' jidher lil dawk li kienu jitilgħu miegħu mill-Galilija lejn Ġerusalem u li issa huma xhieda tiegħu quddiem il-poplu. Araw Pawlu eżistijej Atti 13 minn verus 26 sa 30 kif Pawlu jħares lejn l-apostli lejn dawk li kienu ma' Ġesu li issa huma xhieda tiegħu quddiem il-poplu. Meta aħna nħarsu lejn xulxin, għandna dil-viżjoni ta' xulxin. Meta aħna nħarsu lejn is-saċerdoti, tiġina ovvja li ngħidu fuqhom dawn huma xhieda ta' Kristu. Meta aħna nħarsu lejn il-miżżewġin, tiġina ovvja li ngħidu dawn huma xhieda ta' Kristu. Għax ħafna drabi jeżistijej, aħna nħarsu lejn xulxin bħala koppja miżżewġa, familja, okej, imorru l-qudies, imma nifhmu li anke żwieġ huwa missjoni. U mhuwiex missjoni biss għall-koppja bejnhom infushom. Nifhmu li l-miżżewġin imsejħin biex ikunu xhieda tal-imħabba bejn Ġesu l-Knisja kif jgħidilna San Pawl fl-Ittra l-Efesin kapitlu 5. Tista' ddaħħalha frasek li int ma żżewwiġx fil-Knisja biex Alla jbirkek hekk isek xi karozza ġejx bil-berika. Mhux hekk. Hija iktar profonda minn barka żwieġ. Inti ssir sinjal, sagrament tal-imħabba ta' Ġesu lejn Knisja. Allura m'għandikx dritt tgħix iż-żwieġ tiegħek kif trid. Iż-żwieġ mhux tiegħek. Iż-żwieġ sagramentu ta' Kristu tal-Knisja. Int ħadd madmat fuqek. Int ħadd pis. Inti tidħol il-Knisja bħala namratu maħbub u toħroġ bħala evanġelizzatur, missjonarju u apostlu tal-imħabba Alla lejn il-bniedem permezz tas-sagrament ta' żwieġ. Miż-żewġin tistgħu tħarsu lejkom infuskom bħala xhieda tal-imħabba ta' Ġesu lejn il-bniedem. L-imħabba tagħkom trid issir xhieda tal-imħabba ta' Kristu. Saċerdoti. Nistgħu ndaħluha f'rasna u f'moħħna darba l dejjem. L-nies iridu jħarsu lejna bħala xhieda ta' Ġesu, mhux għal anfusna. U m'għandniex nibżgħu minn xejn. M'għandniex naqtaw qalbna minn xejn, aħna ma nxandrux lil nfusna. Aħna nxandru Ġesu. U meta l-bnedmin. U ħallas il-prezz għad-dnub. U ta' ħajtu, u r-rajt tajjeb. Ħadd minna ma meta l-oħrajn, ħadd minna ma salva l-oħrajn. U m'għandniex dritt u dmir nagħmlu li rridu. Id-dmir tagħna huwa li nkunu fidili lejh li għażilna biex inkunu dawn ix-xhieda tiegħu. Eżis saċerdoti. Aħna għandna l-pis fuqna. L-nies ħarsu lejna u jgħidu dawk xhieda ta' Ġesu. Hekk iridu jħares lejna l-poplu tagħna. Mhux il-gosti tagħna. Dawk x'ħadnihom. Anke ma toġobniex. Anke kriduhom lura. X'ħadnihom. Iridu ngħixu ħajja miċħuda minn nafusna. Iridu nkunu xhieda radikali ta' Kristu eżistej. B'reliġjużi, patrijiet u sorijiet, istituti sekolari, l-ordni tal-verġni. Intom li forsi għamiltu voti reliġjużi privati fil-ħajja tagħkom. Intom ħadtu madmat li tkunu xut radikali essenzjali fil-Knisja. Xhieda ta' Kristu fqir, xhieda ta' Kristu ubidjenti, xhieda ta' Kristu kast, xhieda ta' Ġesu li l-mħabba tiegħu hija miftuħa l kulħadd u ma hi magħluqa għal ħadd. Xhieda ta' Ġesu li jobdi sal-mewt, anzi sal-mewt tas-salib. Xhieda ta' Ġesu li ma qatx ifittex tiegħu li kien daqsalla ma tneżza minn kollox billi ħan natura tal-sir ftaqar sabiex bil-faqar tiegħu nistanu aħna. Eżis reliġjużi, membri ta' ħajja konsagrata. Tistgħu tifhmu li din ix-xhieda. In-nies iridu ħarsu lejna bħala xhud ta' dan Ġesu.
L-istati ta' ħajja fil-Knisja eżistijaj, kemm saċerdotali, kemm iż-żewġin, kemm ikkonsagrati, hija kollha biex inkunu xhieda ta' dan Kristu u mhux tagħna infusna. Il-Knisja għandha bżonn purifikazzjoni fi żminijiet eżistijaj. Għandha bżonn l-Ispirtu Santu biex ikun nar li purifika u ilma li jagħti ħajja ġdida. L-Ispirtu Santu huwa nar li purifika dan id-dnub tal-jien u l-egoizmu, il-jien, il-jaqqa li hemm fina u fil-Knisja. L-Ispirtu jrid jippurifikah, però l-Ispirtu jrid ukoll fl-istess ħin jagħti ħajja ġdida għall-miżżewġin, ħajja ġdida lis-saċerdoti, ħajja ġdida l-reliġjużi, ħalli jkunu xhieda kredibbli, radikali u awtentiċi ta' Sidna Ġesu Kristu. Xi interessana min-nies? Kif rridu li n-nies ħarsu lejna? Irriduhom li jħarsu lejna bħala xhieda? Jew jriduhom jifqu fuqna, ifaħru lilna, proset, kemm inti tajjeb, kemm tagħmel ġid, jriduhom, fiex nieħdu pjaċir. Irridu li n-nies jidentifikawna ma' Ġesu. Aċċana verament li meta n-nies ħarsu lejna jsibu l-Kristu mhux lejn nfusna. Inwasslu l-nies li jintaqgħu ma' Ġesu mhux magħna nfusna. In-nies waħluhom magħna jew aħna bħal Marija. Għamlu dak li jidilkom hu. Ma nħallu l-ħadd jieħel magħna. Aħna ma rridx ikollna kollha magħna eżistijaj. Ħadd ma rid jieħel magħna. Jiġu għandna iva biex noħduhom għand Ġesu, mhux biex inżommu għandna. San Pawl eżistijaj mhux biss mela kif ħares lejn l-apostli hu bħala xhieda, anke kif ħares lejh innifsu. Ismgħu fl-Atti kapitlu 22 minn verus 12 sa 16, Pawlu xhied qed jirrakkonta l-konverżjoni tiegħu. Hemmhekk kien hemm wieħed jismu Ananija, raġel sewwa skont il-liġi li kellu fama tajba mal-Lut li kienu joqogħdu hemm. Ġie għandi resa fuq qalli Sawl ħija hu d-dawl. Dak il-ħin sess dejt nara u nħares lejh. Imbagħad qalli, Alla ta' missirijiet nagħżlek biex tara fir-rida tiegħu. Tara lil dak li hu l-ġust u tissimgħu ikelmek b'fommu stess. Għax jien qatt trid tixed għalih quddiem il-bnedmin kollha fuq dak li smajtu rajt. U issa x'in tistenna tammet u nħall mid-dnubietek int u sejjaħ ismu. Pawl eżistej Ananija imur jgħidlu lilek Alla għażlek biex tkun xuta dan Ġesu li smajtu jkellmek b'fommu stess. Pawlu fehem li dik kellha tkun is-sejħa u l-missjoni tiegħu. Għal kollox fil-Knisja eżistej. Kollox rid iwassalna biex aħna niġdu għal Sidna Ġesu Kristu. Jalla eżistijaj sakemm naslu għal katekeżi oħra, ħankomplu nirriflettu fuq it-tema tax-xhieda fil-ħajja tal-Knisja, kif kienet fil-Knisja tal-bidu bil-qawwa tal-Ispirtu Santu, noħduha b'serjetà, eżami tal-kuxjenza, xewqa kbira l-konverżjoni, ħalli nkunu l-Knisja li Ġesu irida fil-żminijietna. Knisja ta' xhieda tal-passjoni l-mewt il-qawmien ta' Sidna Ġesu u mhux xhieda tagħna infusna.